F'Settembru l-qatt f'pajjiżna reġa' naqas sow skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Fid-9 xahar ta' din is-sena li nistgħu innota li l-qatt naqas b'aktar minn 2000 ruħ meta wieħed iqabblu mal-istess xahar tas-sena l-oħra. Fil-fatt f'Settembru li għadda n-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol kien ta' 1352. Dan ifisser tnaqqis ukoll ta' 90 ruħ minn Awwissu li għadda. Il-qatt f'Settembru li għadda huwa wkoll taħt il-medja tal-2017, l-aħħar sena fejn ma kenniex pandemija. Fil-fatt imqabbel mal-medja tal-2017, il-qatt ta' Settembru li għadda kien ta' 350 persuna inqas. Skont statistika tal-innessew n-numru ta' persuni qiegħda ta' żgħażagħ li jgħoddu bejn il-25 u d-29 sena naqas bi kważi 4 darbiet. Dan fil-waqt li dawk li jgħoddu bejn it-30 u l-44 sena, n-numru ta' persuni jfittxu xogħol naqas bi 3 darbiet. In-nies ifittxu xogħol bejn 20 ġimgħa u sena naqsu b'aktar minn 1000 ruħ, filwaqt li dawk ifittxu xogħol għal inqas minn 21 ġimgħa naqsu b'aktar minn nofs. F'nofs ix-xahar li għadda l-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF qal li Malta se jkollha l-inqas rata ta' qatt din is-sena u s-sena d-dieħla fiż-żona euro. F'Malta issa l-qatt ilu jonqos b'mod konsekuttiv għal 16 xahar.